Is-Sibt saret l-elezzjoni bikrija fejn eluf ta' nies li fit-8 ta' Ġunju mhux se jkunu jistgħu jivvutaw eżerċitaw dan id-dritt fl-elezzjoni tal-lum li baqgħet għaddejja sal-ħin tal-10. Fil-fatt b'kollox għas-Sibt ġew irreġistrati mal-Kummissjoni Elettorali xejn inqas minn 15,979 vot għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u 16,135 persuna għal dawk tal-Kunsilli Lokali. Dawk kollha li jinsabu rikoverati fid-djar tal-anzjani wkoll kienu intitolati li jivvotaw is-Sibt ukoll fir-residenzi ta' kura stess fejn jgħixu. Il-votazzjoni fetħet fis-7 ta' filgħodu u għalqet fl-10 ta' Sibt bil-lejl. Sa dan it-tant fi stqarrija mibgħuta mill-Kummissjoni Elettorali intqal kif sa satejn ta' wara nofsinhar ivvotaw madwar 51% tal-votanti irreġistrati fil-votazzjoni bikrija. Sa dan il-ħin għall-elezzjonijiet għall-Parlament Ewropew ivvotaw 8,234 persuna, dan fil-waqt li għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali sa satejn ta' wara nofsinhar ivvotaw 8,298 persuna. Wara din il-ġurnata tal-1 ta' Ġunju l-votazzjoni bikrija tkompli matul il-ġimgħa li ġejja hekk kif fost oħrajn se ssir il-votazzjoni fl-isptarijiet nhar il-Ħamis 6 ta' Ġunju. Sa dan it-tant dawk li għadhom ma ġabrux il-vot tagħhom 8 ta' Ġunju għadhom jistgħu jagħmlu dan mill-ases jew Kunsilli Lokali il-ħadd għall-aħħar darba sa nofsinhar wara l-voti li jifdal ikunu jridu jinġabru direttament mingħand il-Kummissjoni Elettorali.